Il-Gvern irid ikompli jaħdem biex ir-riżultati ekonomiċi li qed tikseb Malta jkunu sostenibbli. Għal dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna waqt video conference li saret minn Dar Malta fi Brussell. Scicluna qal li huwa inkoraġġanti immens il-fatt li l-Kummissjoni Ewropea qed tħares lejn l-andament ekonomiku ta' pajjiżna b'mod pożittiv. Semma l-fatt li taħt Gvern Nazzjonalista l-Kummissjoni Ewropea kienet bassret li d-deficit ta' pajjiżna kien se jitla' 3.7%, rata ogħla mit-3% rrakkomandata mill-Kummissjoni stess. Gvern Nazzjonalista li taħtu wkoll Malta daħlet fl-Excessive Deficit Procedure kien jgħid li mhux possibbli jinżel taħt 3%. Iżda s-rata niżlet għal 2.8% tal-prodott domestiku gross. Il-Ministru nnota li l-Kummissjoni Ewropea tinsab fiduċjuża li din is-sena d-deficit ta' pajjiżna se jkompli jinżel għal 2.5%. Kontrarju għal dak li qed tisħaq l-Oppożizzjoni bl-intenzjoni li tbeżza, il-Ministru nnota li s-settur tal-impjiegi f'Malta huwa fost l-aktar b'saħħithom madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fuq kollox il-Ministru saħaq li l-Gvern iddeterminat li jżomm skrutinju fuq il-qagħda finanzjarja ta' Malta u li joħroġ mill-Excessive Deficit Procedure, proċedura li pajjiż jidħol fih meta d-dejn ikun laħaq ċertu livell. Il-Ministru enfasizza li biex jagħmel dan jeħtieġ li pajjiżna jaħdem fuq miżuri finanzjarji sostenibbli. Din il-viżjoni, spjega l-Ministru, hija differenti għal kollox minn gvern preċedenti li kien ħa miżuri temporani biex ħareġ lil Malta mill-Excessive Deficit Procedure li ma miżuri ma kienu effettivi xejn biex Malta ma terġax issib ruħha f'din il-proċedura ftit ta' żmien wara.